Storja li jiddominat il media lokali fl aħħar ftit tim u li kulħadd għadu jitkellem dwara. Il-kas tal-pulizija li res u bizbal u zammew taħt arrest li l-ġuvni ta' 27 sena brabta ma' holda b'fanut b'irkirkara. Zazuh li kellu jinħelles mill-ħabs wara li għatta jumejn sħaħ arrestat. Dan il-kas wassal sabiex om dan il-ġuvni Jane Borch ti prova tifem kif seħ dan kollu u kif il-pulizija waslet għal din il-konklużjoni zbaljata li għalli impatt negativ fuq il-ġuvni li kien jinsab għaddej min trattament fl-isptar Monte Carmeli minħabba l-kondizjoni imsejħa ADHD. Dakollu un tortament tal-zbal ta, ta li sar minnaħa tal-pulizija għax l-akkużat li għamel il-rejat laqqas għandu xjaqsam xejn fl-istatura mat tifel ti għaj. Allora l-izbar fejsar. U kif waslu għal konklużjoni t-tifel. Om il-ġuvni t-rakonta kif il verdet tal magistrat ma n tajjeb mil-pulizija. Il-magistrata ta' tuħelsi mill-arrest u il-ispettur oġezzjona li dan mandux ikun peress li għal li t-tifel jista jkun ta' periklu għal komunita. Meta da, kien ijeġu mawt karmel. I komplittajt li minkejja li kellu jmur l-isptar, il-ġuvni dar il-borċ ba' jenżam kordin, sa' grazzi grazzja l-ispettur el taljana dan sap min kien għamil il-rejat. Issa salom tin sap inkwetata għal-fatt li treatment order li kien sejġeddet l-tifel waqa meta nżam arrestat. Sadattant skont il-gazzetta It-Torċa il minkejja li l-bord tal-inkjesta l-taqa darba biss, sorsi li kwotaw li l-Pulizija allegatament etjaħidu li jittort u tamin ressa il-veru ħati għax ma tkellimx u mux ħa l izbal u ressa persuna boħra. It-Torċa tattakka l-l-ispettur għax fil-orti għamil kritika li kienem ta' komunikazzjoni fil-korb tal-Pulizija. Dan il-kas holo kajosħieħ fil-Ministeru ta' Manuel Malija li taħtu jau jaqaw pulizija tant li jissibt fanqas minn 24 sija bat aktar min klets qarrijiet l-medja dwar dan il każ bis. L-ewel sqarrija ħarriġa il ġimgħa fil-axija li fija ħabbaj li kienet infetħet inkjesta. Imbat wara li dan l-istazzjon bat jistaqsi l ministru Manuel Mallija minn se jkun qed din l-inkjesta, bat s-għarrija oħra li fija ħabbar li l-inkjesta se titmexxa mill-bord tal-Pulizija taħt ir responsabiltaħt tal-Imħallef Franco de Pasquale u ħabbar li kien se jiltaqa' l-ewwel darba it tnejn Imbat ftit sigħat wara il-Ministeru bat s-għarrija oħra fejn ħabbar li l-bord kien se jiltaqa' burġenza stess u l kienet setkun miftuħa għall-medja. Madan kollu meta l-ġurnalisti daħlu għallaqa u li bizbal, li janna, aw, ma ġew informati li kollhom joħorġu il barra u smieħ se jsir bil-bibin magħluqa. Sorsi li tkellmu magħna għalulna li wieħed kien jistenna għax aktar ħaġa naturali u uvja illi l-bord jisma' il verżjoni ta' der il-borġ li tressaq bizbal iżda minn informazzjoni li għanna la borġ u lanqas l avokati tiegħu sa ftit qabel il-laqgħa ma kienu informati li se jiltaqa' dan il-bord.